Il-Partit Nazzjonalista għandu l-idejat, għandu s-soluzzjonijiet. Gvern ġdid nazzjonalista ser jelimina parti kbira mill-burokrazija relatata mal-VAT billi tiġi estiża il-bracket ta' min jibda iħallas il-VAT minn 30,000 għal 60,000 euro. Hija din il-weda tal-Partit Nazzjonalista li ħabbar il-kap tal-Partit Bernard Grech meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tan-nies f'attività bit-tema Kun il-bidla fl-Imsida. Il-messaġġ tiegħi bħala kap tal-partit, bħala l-futur Prim Ministru jekk tagħtini l-fiduċja tiegħek huwa inti miegħi se jkollok anqas pis għax mhux se jkollok għalfejn tiġbor il-VAT u tħallas allura l-VAT. U lilek se naqtalek ħafna ktajjen li llum qed isamruk mal-art. Lilek se nħallik ittir, se nħallik tavvanza, se ngħinek timxi l-qoddim biex tkabbar il-negozju tiegħek, biex tinvesti iktar, biex tkompli anke inti tista' taqla aktar flus u tħaddem aktar nies. Bernard Grech spjega li dan ifisser li hemm eluf ta' negozju self-employed li jaqbżu l-bracket ta' 30,000 bleżat li bi gvern ġdid nazzjonalista mhux ser ikollhom għalfejn jiġbru l-VAT u mhux ser ikollhom bżonn iħallsu l-VAT lill-gvern jekk l-attività tagħhom ma taqbis dħul ta' aktar minn 60,000 euro fis-sena. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dan huwa wkoll mod kif neliminaw l-għoli tal-ħajja fejn wieħed li gvern ġdid nazzjonalista se jwitti it-triq biex kulħadd jgħix ħajja aħjar. Aħna rriduk issir l-aħjar verżjoni tiegħek stess. Int jixraqlek aħjar. Ejja ħu dan il-pajjiż fidejk għax issa wasal iż-żmien li żgħir jikber. Wasal iż-żmien li dak li hu batut jimxi l-qoddim. Wasal iż-żmien li dak li qata' qalbu jerġa' joħlom u jirnexxielu iwettaq il-ħolm tiegħu. Meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tan-nies dwar il-grey listing tal-FATF, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista matul is-snin ħadem biex Malta issir pajjiż indipendenti u biex pajjiżna jissieħeb fl-Unjoni Ewropea, il-Gvern Laburista rnexxielu jħodd is-swar ta' progress kredibbli ta' isem pajjiżna li rnexxielu jibni Gvern Nazzjonalista. Issa reġa' wasal il-mument li l-kol nerġgħu nemmnu f'dan il-pajjiż. Li l-kol flimkien miegħi nerġgħu nieħdu l-indipendenza mill-persuni kriminali illi kisrunna ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' tenna l-weda tiegħu li fit 3 xhur nistgħu noħorġu mill-grey listing għaliex aħna nemmnu f'Malta u flimkien nistgħu nagħmluha. F'din l-attività għamlu l-intervent tagħhom id-Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association Joe Farrugia u l-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli. Joe Farrugia saħaq li hemm preokkupazzjoni dwar l-impatt tal-grey listing, ċertu konsegwenzi diġà qed narawhom l-iktar fis-settur finanzjarju u tal-iGaming, però din hija preokkupanti għaliex ser tolqot lil ħafna setturi oħrajn. Din hija xi ħaġa li qed taffettwa il-branding tal-pajjiż għal Joe Farrugia. Martes Portelli ringrazzjat lil Bernard Grech tal-li ta' spazju lin negozji biex waslu l-messaġġ tagħhom. Isaħqet li hemm bżonn politika matura assoluta. Dak huwa li għandu bżonn il-pajjiż f'mument tant kruċjali. Portelli stqarret li minkejja li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun preżentat il-budget u wara anke elezzjoni ġenerali, importanti li l-politiċi jagħmlu dak li hu tajjeb għal Malta u mhux jieħdu deċiżjonijiet populisti.